Habib, dan is-żmien fejn ħafna minna qed niddubitaw dwar il-merti tal-proġett Ewropew, sibt ikun importanti li nġibet l-attenzjoni tagħkom fuq waħda mill-aktar inizjattivi ta' suċċess tal-Unjoni Ewropea, ċioè dik dwar in-numru Ewropew ta' emerġenza 112. Kull ċittadin f'sitwazzjoni ta' bżonn jista' jaċċessa servizz emerġenza f'kull pajjiż Ewropew billi juża n-numru 112. Dan in-numru komuni huwa strumentali u importanti ħafna sabiex jiġu mħarsa u protetti ċittadini bl-aħjar mod possibbli. Minħabba dawn ir-raġunijiet, inqis l-inizjattiva tal-112 bħala waħda mill-aktar benefiċjali għaċ-ċittadini Ewropej. Skont il-liġi Ewropea, in-numru 112 għandu jkun effiċjenti daqs kull numru ieħor ta' emerġenza. Ir-realtà, sfortunatament, hija kemm xejn differenti. Sistema effiċjenti tal-112 għandha tinkludi wkoll servizz ta' lokazzjoni immedjata sabiex l-assistenza neċessarja issir fil-ħin. Għalkemm dan huwa obbligu legali, ir-realtà tas-servizz mhux dejjem jilħaq il-livelli aċċettabbli fejn in-numru ta' każi li kollhom dewmin inaċċettabbli ilaħħaq mal-20 miljun fis-sena li huma ħafna. Għaldaqstant, qed nitlob l-għajnuna u s-sapport tagħkom ħalli niżguraw li l-ħajja u l-interessi ta' kull persuna li tivvjaġġa madwar l-Ewropa tkun protetta issa u l-qudiem.